Min jgħid biex ibieħlek xi spnotta li intu dduqa qisha ħalib, min qatta biċċa laħam tarija, min jaħmel ħobs li r-riħa tiegħu wkoll taqsamlek qalbek u min iferra l-inbit li jisboħ it-tazzi. Huma dawn ix-xeni li spikkawek kif is-suq tal-Belt uffiċjalment fetaħ mill-ġdid il-bibien tiegħu. In-nies ma qagħdux lura u kienu bosta l-irħu laqqas suq tal-Belt li ġie rinovat wara ftit aktar minn sena ta' ħidma intensiva biex din il-binja ħadet is-sura li xirqilha. Fil-ħwienet mimlija daqs bajda spikka l-ikel ta' kull ġens. Ikel Taljan, Spanjol, Ġappuniż, Tork u ovvjament l-ikel Malti ma naqas li jkun infittex minn dawk li ħafna minnhom marru b'kurżità li ma bħala jaraw kif ġie s-suq tal-Belt. F'wiċċ in-nies spikka l-entużjażmu u l-ors li ġabitilhom dik il-binja mimlija nostalġija ta' tfulithom. Memorji antiki ta' qabel u issa sbieħ. Meravilja, il-veru proset illi anqas barra kważi ma tara hekk. Ħafna sabiħ, vera, u anke kif kien qabel sabiħ ukoll, li dem jirranġażiet u kif taqbad tajt anke għat-turiżmu. Vera sabiħ jixraqlu. Kif inhu sabiħ ħafna, modern, ħabbata ma ta' pajjiżi ta' barra, sabiħ ħafna. Is-suq tal-Belt sar b'investiment bisħab bejn il-Gvern u l-privat u stmat li qam qrib l-14 miljun euro. Fil-waqt li t-terran u s-solar tisfel huma strettament miftuħa n-negozju fejn wieħed mar biex jixtri l-prodotti li jixtieq mis-suq, is-solar ta' fuq se jkun spazju miftuħ għall-attivitajiet kulturali biex bekk il-ħajja fis-suq tal-Belt se tkompli tissedda kif qatt ma kienet qabel. Is-suq tal-Belt mistenni jħaddem iżjed minn 200 ruħ. Biċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018 jisħaq li l-proġett tas-suq tal-Belt kien parti mir-riġenerazzjoni li għaddiet minna il-kapitali f'dan iż-żmien tant importanti għaliha. Dan kien post kruċjali ħafna f'dik li kellha x'taqsam ma' riġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali li tlaqna biha 5 snin ilu. U dan ukoll huwa kruċjali għaliex is-suq tal-Belt ser iħalli legat kbir. Hawnhekk eventwalment ser ikun qed iħaddem il fuq minn 200 ruħ, imma wkoll ser jara esperjenza kulturali eventwalment fil-pjazza ta' barra, pjazza li nħolqot mill-ġdid u allura kollox ma kollox din hija waħda mill-isbaħ ġranet ta' kemm il nimmexxi l-Fondazzjoni Valletta 2018 propju fl-ewwel jiem tas-sena fejn il-Belt Kapitali tagħna hija ddikjarata il-Kapitali Ewropea tal-Kultura.